Fl-aħħar sena l-MCCAA irreġistrat il fuq minn 1200 ilment fuq suġġetti ġenerali bħal garanziji, xogħlijiet, servizzi tax-xahar u żbuħija, xiri ta' ħwejjeġ u prodotti ġenerali fost oħrajn. Fl-isfond tal-Jum Dinja Drittijiet tal-Konsumatur Filiz Bezzina, id-direttur tal-Ilmenti u l-Konċiljazzjonijiet fih dan l-MCCAA, qalet il-TVM News li b'kollox fl-2020 l-awtorità rispondiet għal 9500 talba l-informazzjoni. Saru wkoll 19,000 spezzjoni fih wienet biex jiġi verifikati jekk il-prezzijiet u x'qed jiġu indikati skont il-liġi u spezzjonijiet online. Is-sena l-oħra madwar 300 ilmenti ieħor fejn jidħlu drittijiet tal-passiġġieri tal-ajru. Ġifieri biex niftehmu drittijiet meta titira jew it-tardjat jew ġiet ikkanċellata jew nkella persuna ma tħallix jitla fuq l-ajruplan għal xi raġuni jew oħra. Dr. Bezzina tajt li fost l-aktar ilmenti li tirċievi l-awtorità, l-aktar komuni huma dawk ta' garanziji, difetti fuq prodotti, inkluż karozzi, servizzi li ma natawx kif mistenni jew damu biex ingħataw u dewmien fil-waslit tal-prodotti. Spjegat li jekk wieħed ikollu kwistjoni fuq prodott jew servizz, l-ewwel ħaġa li għandu jagħmel huwa li jipprova jitkellem mal-bejjieħ. Il-konsumatur għandu jistabilixxi perjodu qasir li fih jagħti lil bejjieħ iċ-ċans li joffrilu alternattiva oħra jew rimedju. Jekk il-konsumatur ma jirnexxilux isolvi l-ilment, jista' jirreġistra l-ment uffiċjali mal-MCCAA li mal-ment jiġi evalwat u jiġi assenjat lil persuna li tieħu ħsieb l-ilment. Imbagħad jiġi kkuntattjat il-bejjieħ u minn hemmhekk jiskatta l-proċess li jdum madwar 15-il jum. Bil-għan li tersi eqreb tal-konsumatur l-MCCAA kienet qed tagħmel sessjonijiet informazzjoni fuq suġġetti differenti, inkluż x'għandhom jagħmlu passiġġiera tal-ajru jekk ikollhom xi problemi. Ma x'hekk inti tkun informat jekk tiġi f'sirkostanza pereżempju ta' delay, inti tkun taf x'inhuma d-drittijiet tiegħek. Pereżempju jkollok id-dritt ir-right to care ngħidulu li għandha tieħu ħsiebek l-airline f'ċertu ħinijiet. Ikollok pereżempju jekk ikollok delay u l-flight ħadd tkun issir l-għada, inti għandek id-dritt anke l-akkomodazzjoni, x'għandek tagħmel f'każ ta' kanċellazzjoni. Qalet li diversi nies ħadu interess li jiksbu informazzjoni dwar id-drittijiet tal-konsumatur u tenniet l-importanza li jiżdied l-għarfien.